it-tab ta' Facebook neħejta. Kien hemm perjodu fejn kienu jqogħdu jikkummentaw negattività fuq dik fuq wara fuq l-influencers b'mod speċjali, kif kienu jiktbu influencers kulħadd jirremetti. U kienet tittekani. Għalfejn taħseb? Ma nafx, vera ma nafx, forsi jaraw easy job, vera mhuwiex easy, trust me, it's very difficult. Taħseb li hemm forsi ċertu wejra? Jista' il-każ, jistija, imma ma nasibx li għalejra tal-aktar. Jien iktar naraħ li jarawh being li huwa job li ġie isu maħluq riċenti. Taf kif? Isu nistajtu dik saret influencer millu malada u. Hija malfej persuna tajtek. Għax dik saret. Ma nafx għalla tajtek, I mean, jiddispjaċini ħafna għal dawn nies li jikkummentaw hekk, veri dispjaċini, għax ikun jidher letteralment li mhumiex jifmu u jaħassra ħafna minnhom għandhom ikunu bitfall u għadhom ma jafux ħajġri mit-tfal tagħhom ġifieri da jaf eventually it-tfal tagħhom kif jgħidu tobżoq fis-sema jinżel fuq. Mhux hekk jaf jiġri ma jsiru. Ġifieri hekk Facebook kont neħejtu għal dak ir-raġuni għax ma rridx li nibqa' nintbagħat ħall-sieni u qiegħed biss Facebook hemmhekk jitlu li affarijiet automatic u meta jittegjani xi ħadd.